Intervistu oħra li kellu l-kap nazjonalista Adrian Delija, riġet ikkonfermat il-qasma li hemm fil-Partit Nazjonalista. Adrian Delija mar fuq il-programm Iswed fuq l-Abjad sabiex jitfa botti diretti u ċari lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil. F'botta diretta lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil għalilhom li żgarralhom u reġa' fakkarhom li huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Jew biddilna r-regoli biex nippruvaw nifirxu l-voti ħalli votaw mhux biss il-Kunsilliera mat-tesserati u għadna li rridu wessaw il-pjattaforma u dejjem ridna n-nies ġodda. Però meta ġi dan il-persuna ġdida, dawk li forsi ħasbu li din is-sistema ħadd ħalli dejjem iċ-ċentru tal-poter kif kien. Żgarralhom u damu uħud minnhom u għadhom forsi sal-lum ma rrealizzawx. Tul intervista spikkaw l-eloġi lejn Delija mill-preżentatur u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla. Wieħed mill-ftit esponenti nazzjonalisti li appoġġjaw lil Delija. Adrian Delija qiegħed jgħin lil Psajla fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, bit-tama li hu post xi kandidat mill-fazzjoni ta' Busuttil. Bott oħra lejn il-fazzjoni ta' Busuttil li qegħdin jagħmlu minn kollox sabiex Delija ma jibqax kap, kienet meta ġie mistoqsi dwar l-attakki u t-talbiet li għandu sabiex jirreżenja. L-attakki però ma waqfux. Sadan huma mista' jifqu. U l-ħin kollu. Huma mista' jifqu. U anke sejħiet fil-konfront tiegħek minn ċerta individwu biex inti tirreżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Sinjal illi mhinix irrelevanti, sinjal illi qed indejjaq. Konxju tal-laqgħat sigrieta li qegħdin isiru biex ma jaqpax kap, Adrian Delija reġa' qal li se jkompli jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Tu se tkompli? Laqqas dubju wieħed f'moħħi m'għandi Frank. Iżda Delija xorta għadu nċert dwar il-futur tiegħu bħala kap, tant li esprima x-xewqa li jqbas l-elezzjonijiet ta' Mejju. Nixtieq li nagħmlu anke sa Mejju jiena. Adrian Delija uża d-deċiżjonijiet tal-qorti kriminali sabiex jattakka lil Busuttil li reġa' ħareġ jattakka lil qorti wara li ċaħdet it-talba tiegħu biex issir inkjesta ġenere fuq il-Prim Ministru, il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi u ċivu f'Staff Kiċ Kembri. Tajjeb illi nirrikonoxxu meta qrati jgħidu dak li jgħidu illi l-qorti tkellmet sew. Adrian Delija fex jattakka wkoll il-medja għax jikxfulu għawaru. Times gidbet. U ngħid li gidbet b'intenzjoni. Intant sabiex jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu, Delija qal li kull stedina li jkollu jattendi għaliha. Stedina lil kull min irid jurini li ma' appuntament fallajt, li ma' avveniment ma' morċ. Madana kollu lanqas għaddew 12-il sija li Delija naqas mill-lider il-qorti f'każ li l-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi għandu kontra l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.